600 atleta se jikkompetu f'5 disciplini sportivi: il-boċċe, għawm, table tennis, atletika u futbol. Il-logħob nazzjonali 2024 li se tospita Special Olympics Malta se jsir fil-komplessi sportivi ta' Sport Malta f'Bormla u l-Marsa. It-tema ta' din l-edizzjoni hija The Champion Within Us. Il-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidia Abela, saħqet li t-tema ta' dan l-avveniment sportiv se jiċċelebra l-inklusività. Dan l-slogan għandu messaġġ importanti ħafna. Ir-rieda, id-determinazzjoni u l-ispirtu ta' kull atleta fiħdan Special Olympics kif ukoll l-enerġija, l-entużjażmu tat-tim kollu tal-coaches u tal-familji fiħdan din il-familja sabiħa ta' Special Olympics. Dr. Abela fakret fl-esperjenza tal-Invitational Games mill-qwa f'pajjiżna sentejn ilu u qalet li minn dak iż-żmien Special Olympics Malta komplet timxi l-qudiem fejn b'tim ta' coaches u komunità b'saħħitha qed tara li kull atleta jilħaq il-potenzjal tiegħu. Cristabel D'Amato, direttur sportiv ta' Special Olympics Malta, qalet li t-ħejjiet tal-logħob qegħdin fi stat avvanzat u enfasizzat l-impenn tal-organizzazzjoni li tagħti l-aqwa esperjenza għall-atleti kif ukoll saħqet li kull parteċipant inissel l-ispirtu ta' champion permezz tal-perseveranza, dedikazzjoni u eċċellenza. Matthew Parnis, chairperson ta' Sport Malta, enfasizza fuq is-sinifikat tal-appoġġ kontinwu ta' Sport Malta l-Special Olympics biex tkompli tippromuovi l-inklusività permezz tal-isport.